Dan il-program qed jitwassal lilkom b'inizjattiva tal-Parlament Ewropew. Sallim lakun l-akal program l-Ewropej. Bħal kull nhar ta' tlieta, illum ser nitkellmu ma' membru parlamentari Ewropew biex nittrattaw suġġett partikolari. F'dawn l-aħħar ġimgħat smajna dwar il-kampanja li qed imexxi l-membru parlamentari Simon Busuttil kontra l-livell għoli ta' trapp f'xerti nħawi. Aħna rċevejna numru ta' mistoqsijiet mingħand nies li jbatum il-problema ta' livell għoli ta' trapp fl-inħawi tagħhom u li xtaqgħu jiġu aġġornati dwar din il-kampanja. Għalhekk l-Ewropej iltaqa' ma' Dr. Busuttil li spjega aktar dwar suġġett u dwar x'mistenni jsir fix-xhur li ġejjin. Bdejt din il-kampanja li xirċevejt numru ta' elementi dwar il-kwalità tal-arja u t-tniġġis tal-arja, speċjalment ġej mis-settur tal-kostruzzjoni. Għandek bini li jkun qiegħed jitla, għandek impjanti ta' kostruzzjoni, għandek ukoll barriri. Ħafna residenti minn ħafna lokalitajiet differenti. Waħda minn dawn l-elementi spiċċat quddiem il-Parlament Ewropew fejn ġi stabbilit li Malta qiegħda tikser il-liġi Ewropea dwar il-kwalità tal-arja mhijiex qiegħda tlaħħa mal-istandards tagħha. Għal daqstant bħalissa din il-petizzjoni għadha miftuħa u jien nixtieq inżomma miftuħa sakemm isir titjib biżejjed f'dan il-kamp. Meta jien nirċievi l-ment, l-ewwel ħaġa li nagħmel hi li nitkellem mar-residenti imma anke nitkellem ma' minn fejn ġej il-problema bażikament, jiġifieri inkluż kumpaniji ta' kostruzzjoni skont il-każ xi jkun. L-ewwel li nipprova nagħmlu illi nwassal bil-kelma tajba għal titjib fis-sitwazzjoni, pereżempju ġieli żort kumpaniji ta' impjanti ta' kostruzzjoni u tejbu ftit il-faċilitajiet tagħhom. Dak huma xi ħaġa prattika illi tista' ssir kważi mill-ewwel brieda tajba, b'rispett ukoll tar-residenti, ħaġa li kulħadd jista' jagħmilha. It-tieni, ovvjament għandek il-kwistjoni miftuħa fuq il-livell ta' Unjoni Ewropea li jfisser illi tkun qiegħda ssir pressjoni fuq l-awtoritajiet Maltin infushom biex huma wkoll jimxu. U fil-fatt jiena bad din il-kwistjoni anki mal-MEPA u l-MEPA dan l-aħħar kitbitli fejn ħabret illi minn hawn u ftit ieħor ser tħabbar regolamenti ġodda li s'issa ma kienx hemm illi japplikaw għas-settur tal-kostruzzjoni biex tiġi regolata aħjar il-kwalità tal-arja u allura fl-interess tar-residenti tal-lokalitajiet. Dr. Busuttil tkellem dwar l-għanijiet tax-xogħol tiegħu f'dan ir-rigward. Segwi l-kummenti tiegħu. Jiena tlabt illi tibqa miftuħa sakemm jiġi reġistrat progress iktar milli sar s'issa. Jiġifieri bdin il-proċedura biex ngħidlek qegħdin nagħmlu pressjoni fuq l-awtoritajiet Maltin illi jiċċaqalqu aktar malajr. U nieħu pjaċir nara illi fil-fatt il-MEPA qiegħda tirrispondi u minn hawn u ftit ieħor sejra toħroġ regolamenti ġodda. Jiena nittama illi dawn ir-regolamenti jindirizzaw lir-residenti u l-ilmenti tagħhom għas-sodisfazzjon ta' kulħadd. Dak kien Dr. Simon Busuttil li tkellem dwar lek imsejħa kampanja kontra trap. Żomm f'moħħok li huwa importanti li tfittex informazzjoni dwar l-Unjoni Ewropea, partikolarment għaliex fis-6 ta' Ġunju li ġej ser isiru l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. U importanti li tinforma ruħek u ssemma leħnek għaliex bil-vot tiegħek inti jkollok vuċi f'din l-istituzzjoni fejn jittieħdu deċiżjonijiet li jaffettwawlek il-ħajja tiegħek ta' kuljum. Jekk qed tfittex għajnuna jew informazzjoni dwar xi aspett tal-Unjoni Ewropea, tista' tikkuntattja l-Uffiċċju tal-Informazzjoni tal-Parlament Ewropew billi tibgħat email fuq l-indirizz epvalletta@europarl.europa.eu. Qabel ma nagħlaq il-programm tal-lum nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tiegħi li huma Kukkaj ta' The Warehouse ta' Sliema l-Ħwejjeġ, lil Franċeska Rizzo għall-makeup u lil Roberta minn Shine On Hair Studio għall-xari. L-Ewropew huwa proġett kofinanzjat mill-Parlament Ewropew u jxandar kuljum fuq Net Television bejn it-tnejn u l-ġimgħa qabel l-aħbarijiet. Il-programm għandu repetizzjoni wara l-aħbarijiet tal-11 ta' filgħaxija u repetizzjoni oħra fis-6 u nofsa filgħodu. Dak kollox għallum. Il-kumplement tas-serata t-tajba.
program twassal lilkom b'inizjattiva tal-Parlament Ewropew.